Tnieda proġett pilota li se joffri testijiet qasmih bxejn fiċ-ċentri tas-saħħa lokali. Dan se jitmexxa mill-Assoċjazzjoni tal-Awdjoloġisti Maltin u ser jikkonsisti f'testijiet ta' smigħ għal madwar 500 persuna. Dan hu marbut mal-kampanja tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa Hearing Care for All u mhux ser ikun l-aħħar wieħed tax-xorta tiegħu. Il-President tal-Assoċjazzjoni Andrew Xiberra saħaq dwar l-importanza li wieħed għandu jiċċekkja smigħ b'mod regolari biex jevita komplikazzjonijiet meta jibda jingħata trattament fi stadji bikri. Il-Ministru għall-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli tenniet l-importanza li wieħed jieħu testijiet u jieħu azzjoni f'każ ta' bżonn. L-intenzjoni ta' dan il-proġett huwa li meta jkun hemm sitwazzjoni fejn persuna jkollha bidu ta' nuqqas ta' smigħ aħna naqbduha f'dak il-bidu biex is-sitwazzjoni ma tkomplix tiddeterjora. Il-membru parlamentari Ewropew Laburista Eliksa Ġussaliba għalijek wieħed joħosib is-smigħ tiegħu jista' jipprevjeni mart ieħor marbut direttament ma' problemi ta' smigħ bħad-dimensja. U din tħalli riperkussjonijiet kbar fis-soċjetà tagħna. Jiġifieri ftit jafu pereżempju li waħda mill-ikbar kawżi ta' nuqqas ta' smigħ hija pereżempju id-dimensja. Jekk nipprevjenu aktar il-problemi ta' nuqqas ta' smigħ nkunu nistgħu nipprevjenu numru ta' mart ieħor relatat ma' nuqqas ta' smigħ li ħafna drabi aħna qasbis nirrealizzaw li għandhom x'jaqsmu